Matthew, jiena nistaqsik xi ħaġa vera importanti llum. Qed nitkellmu dwar il-premju service bid-bissima. Kemm importanti għall-klijent li meta jidħol ġo ħanut isib bissima man salesman, sales girl. Ħafna, ħana jgħidlek għalfejn, aħna annimal soċjali, għan nippikjaw ħafna l-body language ta' xulxin. Għal meta jintħal ġo post, forsi mirid ħossni komdu għax ħal ġo post ġdid. Meta qed nara xi ħadd jilqani, jiena mill-ewwel ħossni komdu u l-boundaries tiegħi ħajinżlu. Allura ħanħossni qisni iktar qisni qed id-dar. Ħanħossni iktar welcome. Importanti wkoll li anke idealment minn ma jixri jitbissem lura, għax kultant moħna fil-mobile jew inkella jkollna forsi bisħana hekk u nervi allura jista' ninfexxu ma' xulxin. Imma importanti li meta nitbissmu qegħdin anke nġallu dak li jkun ħossu iktar welcome man. U għandek sitwazzjoni oħra żgħira, mela jiena għandi sejr biex nikkomplejnja. Ġifieri żgur mhux fil-burdata idea li nitħallek, imma l-fatt li mbagħad is-salesman jew is-sales girl li għadil taqa' magħha jisu qed jitbissimlek, jisu qed jifhmek mal-ewwel tirrilaxjak neħħilek ftit minn dik ir-rabja. Infatti hemm training kbir fuq hekk li inti meta tirċievi complaint kemm jista' jkun dak li jkun tikkalmaħ u tikkalmaħ b'dak b'ġismek kif qed poġġieh u anke bit-ton li qed tuża. Jekk inti qed twil inti urtat lejn min qed jikkomplejnja, il-complaint ħad igrava. Waqt li hekk dak li jkun qed iħossu mifhum, diġà ħajbda jikkalma u jnaqqas is-severità tal-complaint. Tajjeb, mela, ara, għanamlulkom appell żgħir. Jekk hemm xi ħadd illi tafu li qdikom dal-mod kif qed jgħid Matthew, qatt baqa' f'tiġranet, idħlu fis-sit u ippremjaw. Ippremjaw billi tivvutaw għalih ħalli jkun jista' iġorr dis-servizz bibbissima wara ismu.